Minkejja t-temp u bħalbiet tax-xita iżolati matul il-ġurnata, it-tnejn filgħaxija sar il-Karnival spontanju ta' Għaxaq. Karnival li kull ma jmur qed jikber fil-popolarità u fih jispikka l-element spontanju. It-tnejn filgħaxija spikkaw diversi karattri fosthom il-familja rjali fl-ixkun tal-ħalib, kostum magħmul mill-ħbula u saħansitra spikka vapur tal-pirati. Fil-Karnival ħaddu semm ukoll refuġjati li jgħixu mal-komunità għaxqija. Dan il-Karnival huwa wieħed mill-eqdem tradizzjonijiet ta' dan il-lokal. L-eruq tal-Karnival għaxqi imur lura aktar minn 100 sena u ntiret minn ġenerazzjoni għall-oħra. Huwa magħruf l-aktar għall-briju, l-ispontanjetà, il-makabrità u l-misteri li jġib miegħu. U fil-pjazza ewlenija ta' Għaxaq wieħed isib ukoll il-każin tas-Soċjetà Santa Marija li f'dawn il-jiem qed jorganizzaw wirja relatata mal-Karnival għaxqi. Fil-fatt fil-każin qed titella wirja ta' fotografija b'ritratti ta' Sebjo Akkulina u bit-tema Sagru Profan. Hawn wieħed isib żewġ sezzjonijiet, ritratti ta' maskri profana waqt il-Karnival ta' Għaxaq kif ukoll wirja oħra marbuta mar-Randan kif jispjega s-Segretarju Ġenerali tal-Każin Ġona Ġus. Huwa kontrast interessanti għax inti għandek il-bidla xenografika fraħal il-bidla fil-atmosfera fejn għaddejt mill-briju u l-ġen tal-Karnival u għall-sagralità appuntu li tmur mal-ġimgħa l-qazza li huwa żmien ukoll ta' riflessjoni. Il-wirja tibqa' miftuħa sa 18 ta' Frar.